Huwa ankoraġġanti li aktar pajzi jaqblu mas-suġġeriment ta' Malta l soluzzjoni fil-Libja. Stare dan l-Euro Parlamentari Laburista Mirjam Dalli waqt li kienet qed tindirizza l, l parlament Ewropew fi Strasburgu l-erba' fil Il-Parlament kienet jiddiskuti r rezoluzzjoni dwar is sitwazzjoni fil-Libja. Dalli esprimit is sodisfazzjon tagħha l li nazzjonijiet ma' uda jintervjenu bilan li jerġa' jkun l istabilta u s-sigurtà fil-pajjiż l-Europarlamentari Maltija appellat biex l-Unjoni Ewropea timplimenta dak li tajt u tieħu azzjoni immedjata biex ma li terrorizmu jikber f'pajjiż ġar tagħna. Dalli għalet li ma nistgħux nagħlqu għajnejna għal dak li jiġri fit-toroq Libjani b'ċittadini innoċenti jsofru jew saħan sitra jinqatlu, persuni jinħatfu u l-ferat tal-ISIS ikomplu jissaħħu. Intant, l-Europarlamentari Laburista Marlin Mizzi kritikat il presidenza Latvijana tal-li naqset mill-li tindirizza sfidi politiċi ta' natura ambientali u ta' sigurta li affetwaw li l-Malta, l-Italja u l-Greċja. Marlin Mitzi esprimiet id-dizappunt taħħa d-deċizjoni tal-Presidenza tal ladvija li dedikati rizorsi taħħa li l-Vant tal-Europa minajr matat importanza li reġun tal-Mediterran u l-influss tal-immigranti regolari. Mitzi insisti tal-tweġi bieċari min-Prim-Ministru Ladvijan dwar il-revizjoni tal-Operazzjoni Triton fil-Mediterran partikolarment jekk din l-operazzjoni u ser tkun imtawla u jekk blema rizorsi. Komplitt titkellem dwar l-immigrazzjoni illegali u talbet kjarifika dwar il-valutazzjoni mill ġdid tal-Frontex u jekk il bżon li jiġu pajizi pajjiżi Afrikani. Mizzi konkludit li hemm bżon ċar l-momentum li nqabad mill presidenza Taljana ikompli jikber biex ikunu stabiliti soluzzjoni reali u tweġibiet konkreti biex il-bizat taċ-ċittadin jiġu ndirizzati.